Malta kienet dejjem minn ta' quddiem fejn tidħol l-azzjoni fuq it-tibdil fil-klima. Minkejja d-daqżejr tiegħu pajjiżna xorta qed jaħdem bi sħiħ biex jeleb iċ-ċirkostanzi li jistgħu jaħdmu kontra pajjiżna u pajjiżi oħra. Għalhekk jeħtieġ li jkun hemm inizjattivi u responsabbiltajiet ġodda fuq livell nazzjonali u internazzjonali. Għal dan il-Ministru għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Leo Brincat fil-konferenza COP21 f'Pariġi fi Franza. This year we have promulgated the Climate Action Act in Malta, which facilitates the implementation of our legally binding targets to reduce emissions within the context of the EU Energy and Climate Package. This statute... Brincat tenna li Malta diġa servit biex inaqdu 53 mexxejja tal-Commonwealth li waslu messaġġ lil mexxej oħra sabiex f'Pariġi jintlaħaq ftehim li jorbot. Il-Ministru temm id-diskors tiegħu billi appella biex isir l-aħjar użu minn din l-opportunità f'Pariġi, mhux biss biex jintwera kemm importanti li tittieħed azzjoni fuq il-klima, iżda aktar minn hekk tiġi assigurata kwalità ta' ħajja, saħħa u ambjent aħjar għal ġenerazzjonijiet tal-preżent u tal-futur.